X'nagħmel jien? Għax da espert fuq is-suġġett minix ma mill-esperjenza ta' għax bħal kulħadd ngħaddi minn ftit jew ħafna momenti ta' ansjetà u għandi daqsxejn ta' storja wkoll issa x'naqsam magħkom. Anyway, mela, illum il-ġurnata tajjeb wara 33 sena il-metodu kif l-aktar nimmaniġġja din l-ansjetà għax ejja poġġu kif inhi kif anke semma fis-servizzi mhux ħaġa ħażina, xi ħaġa li jien naf bħal xahri dejjaqni toppu ħanaqtaw barra daqshekk toppu, l-ansjetà ma taħdimx hekk, l-ansjetà hija parti mill-bniedem. Mela number one. Taf x'nagħmel l-ewwel Karl? Nimmaġina bħala persuna jew bħala oġġett li nista' talment nanqu miegħi, waqt li qabel kont noqgħod niġġielidlu, kont noqgħod ngħid le ma rridx iħossni anzjuż, le ma rridx ninkwieta, illum il-ġurnata ngħid litteralment dan huwa parti minni, din hija l-ansjetà. Isek qed immaġa di tazza ħadta miegħi jien, di pereżempju hija t-tazza tal-ansjetà jan sejħilha hekk. Ma ġara xejn ħalliha toqgħod. Issa x'in tagħmel ħina tista' terġa' tmur. Bħal eżempju ta' min jgħidlek isma' ġej isħab u bdiet ix-xita. Nista' jew nipprova jien noqgħod inkeċċi sħab bl-umbrella. Illi ovvjament mhux ħassir. Jew ngħid ara, ix-xita kif qalilna Ken. X'se nagħmel issa? Għandi l-umbrella, għandi l-karozza, nista' ngħid kemm ili ma nara x-xita nieżla ħa napprezza, ħa ngħid grazzi mulej li nieżla x-xita. Mela anke pereżempju l-Covid, ħa niġi għall-istorja tiegħi. Aħna fi żmien 3 ijiem kienu qalulna isma' minn nhar it-tnejn magħluqin. U għall-bidu għedt għall-irwieq ħa nistrieħ naqra. Għax taf inti, kienet ilha ġejja u sejra di id-diċerija illi ċertu postijiet ħajalqu u mbagħad once li għalqu qisek tajt oħra jtalqu. Issa naraw x'ħa nagħmlu minn hemm. Għamilt l-ewwel ġimgħa vera tranquill, bdejt iktar ngħid kemm hu sabiħ tqum x'ħin trid, torqod x'ħin trid, jekk tibqa' libes il-piġama, wara l-ewwel ġimgħa beda l-inkwiet. Uj, kemm ħandumu hekk? Uj, x'se nagħmlu? Jekk nibqa' ċiċibeqqi? Allura kont wasalt f'punt jien li ngħid isma' jew dan huwa it-tmiem, jew dan huwa l-bidu ta' affarijiet ġodda. U kien it-tmiem ta' ħafna affarijiet, illum jekk inħares lura uħud minnhom ngħid imna alla spiċċaw, ħansemmi waħda minnhom. Aħna pereżempju għandna bit-tnejn sal-ħadd. Illum il-ġurnata ngħid ara daqsxejn x'kaxxa ġen kien fini li bit-tnejn sal-ħadd kollox moħħi dejjem għaddej, dejjem hemm l-affarijiet għadhom għaddejjin. Tgħidli llum toqgħod ċiċibeq il-ħadd ngħidlek le imma naħdem affarijiet oħrajn. M'għandix dik il-commitments illi dejjem l-istess, allura grazzi għall-pandemija jiena l-ħadd nistrieħ aktar. Kien hemm affarijiet oħrajn bħal pereżempju ngħidu jiena kont rajt dak iż-żmien illi il-kelb immur niġri miegħu darba kuljum. Oġbitni dak iż-żmien kienet iktar challenging once li rġajna ftaħna xil-ħin ovvjament naqas, imma żammejta. Kieku forsi ma kienx il-pandemija, kieku forsi qatt ma kont nagħmilha illi b'mod regolari nieħu l-kelb jiġri, tajjeb għalih u tajjeb għalija. Jiġifieri kwalunkwe ċirkostanza severa kemm severa għax naf kemm anke dik il-pandemija kienet anke qawwija għal ħafna nies, tkun opportunità li ngħidu aħna jew dan huwa it-tmiem, jew din hija fatalità, jew din hija opportunità ta' xi ħaġa ġdida. Issa semmejna xi ħaġa kbira bħalma kienet il-Covid illi ħafna nies spiċċaw ma jaħdmux jew weqfin mix-xogħol. Aħseb wara kemm realtajiet oħra żgħar meta nikkumparawhom kemm nistgħu ngħidu imma wara kollox issa billi pereżempju ġrali hekk. Storja oħra tiegħi, il-braħ tlift file importanti jinka għamil ġurnata. Imma da fejn se tagħmel? Imma ħa nagħmel bekka, ħa nagħmel recovery, ħa nagħmel inċempel lemmu law. All right. Mela dak il-ħin. Da file fuq computer u xejn. File fuq computer. Mhux file. Le, mhux vera. Kważi aħjar għax dak għamli kont insibu f'xi kexxu. Imma dan domnu, imma insomma grazzi tal-la. Meta tnisimgħu titkellem jiena kont se ngħid mhux forsi misplaced. Misplaced għad, imma naħseb domnu. Imma fimtek. Eżatt. Allura mbagħad wara dak il-paniku tal-bidu, għax da ovvjament daħat mu għajt, all right, lift file, ma ġara xejn mill-ewwel, da isek tikkalma naqra tgħid uj, ħanerġa' ninġabar ftit. Mela jien għamiltek, qed all right li nħossni anzjuż, bil-fors, għax da file importanti. Mela qed naċċetta dak il-feeling, number one. Number two, taf x'għamilt ukoll il-bieraħ Karl, illi qed tisma' is-sensi tiegħi, dak li qed nisma', dak li qed naraw, dak li qed inxomm. X'inhuma jirċievu bħalissa? Ken semmilna tajb ħafna l-frekwenzi. L-istess ħaġa, iżda qed tajt isma' jekk jien għamilt fuq ir-radio qed nisma' ċertu frekwenza, qed nisma' stazzjon politiku jgħidli mod. Jekk nagħmlu fuq frekwenza ieħor, stazzjon politiku ieħor qed jgħidli l-oppost. Mela jiena x'għamil dak il-ħin, tfajt naqra relaxation music, inti hemmhekk ikollok pereżempju anke minn dak il-filma tiegħek ta' xi fireplace. Mela qed nisma' relaxation music, qed nara ma' daqqa ta' xi ħaġa li tikkalmani u xelċema.
Mela, dak li qed inxomm, dak li qed naraw, dak li qed nisma' kien qed jgħinni biex nitrankwilla ruħi. Kieku tfajtu fuq l-istazzjon tal-news, Gaza ġara hekk, l-Ukranja qed jiġri hekk. Għandi dik l-ansjetà fuq dak il-fajl u qed nisma' ktar li għamlu li anzi. Interessanti hawnhekk.